Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qal lil One News li qed isegwi mill-qrib diskussjoni li għaddejja bħalissa fil-livell tal-Unjoni Ewropea dwar ir-rilassament fil-futur tar-regoli dwar l-iscreening tal-likwidi fil-bagalji tal-idejn tal-passiġġieri u l-introduzzjoni ta' teknoloġija ġdida ta' screening. Filwaqt li rimarkat li sa issa għadha ma ġietx stabbilita data sa meta trid tiddaħħal din it-teknoloġija l-ġdida li tinvolvi investiment sostanzjali, kelliema l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qalet lil One News li bħala ajruport huma se jkomplu jsegwu mill-qrib x'inhu jingħad dwar dan sabiex meta tittieħed deċiżjoni fil-livell tal-Unjoni Ewropea ikunu preparati sabiex jagħmlu l-investiment meħtieġ. Bħalissa l-limitu ta' kemm passiġġier jista' jġor likwidi fil-bagalja tal-idejn huwa ta' kontenituri b'kapaċità ta' mhux aktar minn 100 millilitru l-wieħed, ippakjati f'borża tal-plastik trasparenti li tista' terġa' tingħalaq u li tesa' sa litru. Dawn ir-regolamenti daħlithom fis-seħħ il-Kummissjoni Ewropea sabiex issaħħaħ is-sigurtà wara tentattivi terroristiċi biex jiġu sploduti diversi ajruplani waqt li jkunu fl-ajru permezz ta' splużivi magħmulin bl-idejn fl-Ingilterra fl-2006.